Il-Partit Nazzjonalista u l-kellima tiegħu ma jafux statistiċi bażiċi dwar l-għalliema u s-sistema edukattiva ta' pajjiżna, kif qed ikomplu jsostnu li hawn nuqqas ta' għalliema fl-iskejjel u nuqqas ta' faċilitajiet. Kif jipprova jagħti l-impressjoni l-kellim ewlieni nazzjonalista l-edukazzjoni Justin Schembri. Però dan jikkuntrasta bil-kbir ma' statistika li għadha kemm ġiet ippubblikata mill-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, li turi kif Malta ndattini l-aqwa rata ta' għalliema mqabblin mal-ammont ta' studenti. Fil-fatt jirriżulta li pajjiżna għandu għalliem għal kull 8 studenti. Dan kontrast qawwi ma' pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea bħall-Olanda, fejn hemm id-doppju tal-istudenti ta' dawk f'pajjiżna għal kull għalliem. Il-Eurostat orrit ukoll kif Malta għandha l-inqas ammont ta' żgħażagħ li la qed jaħdmu la qed jistudjaw u lanqas qed jitħarġu. Huma biss 7% ta' żgħażagħ Maltin li huma inattivi. Fl-Italja pereżempju l-ammont huwa aktar mid-doppju bi 15%. Dan ikompli man nuqqas ta' għarfien fis-suġġett mill-kap nazzjonalista Elix Borch li f'intervista ma' Timestock sostna li dawk li attendu kors ta' nursing fl-università bħalissa qed jieħdu stipendju ta' 80 euro jew 90 euro fix-xahar. Però Borch jidher li lanqas jaf li f'riforma li wettqet l-amministrazzjoni preżenti numru ta' korsijiet saru jwasslu għal ħlas ta' stipendju speċjali, inkluż il-kors ta' nursing. B'hekk din is-sena xi ħadd li jibda kors ta' nursing se jieħu stipendju ta' 196 euro kull xahar. Dan huwa aktar mid-doppju l-ammont li Dr. Borch minn għalih qed jingħata lill-istudenti fil-kors ta' nursing.